L-industrija tal-gaming lokali qed tkompli tiftaħ il-bibien tagħha kemm f'pajjiżna u anke lilin. Grazzi wkoll għall-kumpanija Sigma lillum splodiet madwar id-dinja. Fil-fatt f'Manila l-Filippini fejn bħalissa għaddejja waħda mill-ikbar fieri marbuta mas-settur Sigma Asia, One News kellu l-opportunità jiltaqa' mal-kap eżekuttiv tal-kumpanija Maltija 56bit li ilha topera fl-industrija tal-gaming għal madwar 6 snin. Il-kap eżekuttiv tagħha Patrick Camilleri qalilna li bis-saħħa ta' fieri bħal dik ta' Sigma, kumpaniji bħal tiegħu jistgħu jesponu aktar il-prodott tagħhom u jikbru bil-mod il-mod. Fil-fatt Camilleri spjegalna kif avolja 56bit kumpanija żgħira diġà kibru minn żewġ persuni kif bdew. Expo bħal di tgħinna ħafna biex nagħmlu hekk. Mingħajra hawnhekk fejn taqqat nies ta' industrija, ġifieri aħna naħdmu fil-gaming industry biss bħala klijentela, ġifieri ħadd iltaqa' ma' nies u tibqa' tiltaqa' magħhom. Aħna pereżempju ġejna din morna South Africa, morna Dubai, ġejna Manila, għamilna xi 3 events Malta, morna l-Amerika, ġifieri kien hemm postijiet differenti fejn morna biex tidher u biex il-prodotti jak ikun jista' jkun f'moħħ dak in-nies li jridu ultimately jixtruh. Camilleri aċċenna l-fatt li l-kumpanija tiegħu kienet minn tal-ewwel hekk kif ra l-industrija tal-gaming tinbidel ma' żmien u issa l-kompetizzjoni saret aktar b'saħħitha, però sostna li dan m'għandux jaqta' qalb il-kumpaniji imma jħeġġiġhom jaħdmu aktar. Fejn sejra l-industrija għalija sejra teknoloġija. Ġifieri minn daqshekk l-industrija advanced fejn jidħol teknoloġija, ġifieri affarijiet bħal artificial intelligence, affarijiet bħal security, cryptocurrencies u anka affarijiet oħra bħal virtual reality pereżempju. Dawn huma kollha buzzwords li tista' forsi ma tkunx taf x'inhuma, ma ultimately huwa n-nies dejjem qed ifittxu l-ġdid. U l-industrija hemm sejra u l-Maltin hemmen li nistgħu nibnu ħafna iktar fuq li għandna billi nedukaw ruħna fuq dal-affarijiet u nkunu minn tal-ewwel li nistgħu nagħtu valur lil din l-industrija fuq dawn it-teknoloġiji.